Residenti fiż-żoni remoti tas-Siġġiewi, Ħażebbuġ u l-Qrendi se jkollhom titjib fil-kwalità tal-ilma. Dan b'investiment se twettaq il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma biex ittejjeb is-servizz tad-distribuzzjoni tal-ilma. Ir-residenti f'dawn iż-żoni kienu jieħdu l-ilma mill-borehole. Ix-xogħlijiet jinvolvu madwar 15-il kilometru ta' tuħ ta' trinek u aktar minn 45 kilometru ta' mains li se jwasslu sal-ġibjun tal-Qrendi. Fil-ġibjun l-ilma ser jitħallat mal-ilma tar-Reverse Osmosis. Il-kap eżekuttiv għas-Servizzi tal-Ilma Richard Bilokka tkellem dwar l-importanza ta' dan l-investiment tar-residenti. U bekk dawn id-djar ħajkunu din jieħdu l-istess kwalità ta' ilma bħal l-areas l-oħra kollha ta' Malta, ġifieri ħankunu din nissupplixxuhom bil-blend aħjar ta' ilma. Dan l-investiment se jneħħi kull inkonvenjent li kienu jħabtu wiċċhom miegħu dawn ir-residenti fejn fost oħrajn ma kellhomx provvista tal-ilma kontinwa. U għaw ċertu djar li s-sistema tanti żgħira li ma nistgħux intuhom ilma l-ġurnata kollha minħabba jxus ta' pressa. Daw ħajkunu xi ħaġa tal-passat, jiġifieri malli dan il-proġett isir fis-seħħ ħajkollhom supply kontinwa ta' ilma. Dan il-proġett huwa fost proġetti oħra mirati sabiex f'pajjiżna jkollna titjib fil-kwalità tal-ilma. Proġett b'investiment ta' 100 miljun euro ta' fondi Ewropej. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi tkellem dwar l-importanza ta' dan l-investiment sabiex ikun hawn provvista tal-ilma aħjar, sostenibbli u kontinwa. U nisaħna nemnu ħafna fil-kwalità tal-ħajja ta' dak li jkun taċ-ċittadin. U l-ilma huwa xi ħaġa importanti. U mhux aħna biss nirrikonoxxuh il-United Nations kulħadd li speċjalment l-ilma li naraw mhux li jkun safe biss imma anki l-kwalità tal-ilma x'hekk ittajjeb il-ħajja ta' dak li jkun.